Deskritt mill-Ministeru l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli bħala l-aktar proġett ambizzjuż ta' akkomodazzjoni soċjali, il-Ministru Rodrik Galdes inawgura binja fl-Imsida li tikkonsisti f'102 appartamenti u 22 garaxx. Il-qudiem dan il-proġett se jkollu wkoll klinika l-komunità u ħwienet oħra. Il-Ministru l-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli qal li fuq 3 snin mill-2022 sal-aħħar ta' din is-sena se jkunu ġew inawgurati 442 appartament ta' akkomodazzjoni soċjali u bekk se jkun investa f'442 familja billi jagħtihom l-opportunità li jsawru l-ġejjieni tagħhom taħt saqaf dinjitus u diċenti. Żied jgħid li dan ir-rekord ta' appartamenti jingħaqad ma' rekord ta' skemi li tamministra l-Awtorità tad-Djar u li għalihom investit 50 miljun euro u r-rata rekord ta' 82.6% tal-Maltin li huma sidin ta' djarhom. Il-Ministru Rodrik Galdes kompla jgħid li l-ħidma tal-Gvern fis-settur tal-akkomodazzjoni soċjali ġabet magħha dak li sejjaħ rivoluzzjoni holistika u soċjali. Huwa wieħed mill-iktar proġetti ambizzjużi ta' housing soċjali f'Malta, aktar minn hekk ukoll anke l-istruttura tiegħu u x-xogħol tekniku ta' engineering kien jirrikjedi wkoll ċertu ħsieb. Niftakru hawnhekk qegħdin ġolwiet tal-Imsida u allura ma nistgħux niżlu ħafna fil-livell anke strutturali. U bekk il-periti u anke l-inġinieri rridu jaħsbu wkoll għal din il-binja. Din hija waħda mill-iktar binjiet ta' djar li nbnew riċentement li anke saru t-testijiet kull ġurnata tal-konkrit u allura nistgħu nistabbilixxu wkoll illum għandna binja state of the art. Madwar 100 familja ħajnaqdu hawnhekk f'dawn l-appartamenti, ħajbdew il-futur tagħhom bilhan il-Gvern itihom dik l-imbuttatura meħtieġa b'mod soċjali biex huma jagħmlu l-mobilità soċjali neċessarja. Il-perit tal-binja fl-Imsida Samuel Formosa qal li dan hu l-ewwel proġett ta' akkomodazzjoni soċjali li jista' jaħżen ilma riċiklat. Kena xi problemi wkoll minħabba l-livell tal-baħar peress li huwa baxx l-Imsida kif kulħadd jafu baxx ħafna. U problemi oħrajn bħal arar ta' xita u flooding li jiġi minn meta ikun hemm xita qawwija. Bekk kellna nagħmlu għollejna daqsxejn il-bini b'xi ftit filgħat il fuq minn triq il-wied biex ovvjament evitajna problemi li konna l-ilma li jidħol ġew l-appartamenti. L-ilma se jkun jista' jintuża mill-Protezzjoni Ċivili. Il-Perit Formosa qal li għall-bini tal-faċċata ntużat il-ġebla Maltija biex tinżamm id-dera tradizzjonali. Il-proġett fl-Imsida sar b'investiment ta' 10 miljun euro.